Min jaħseb biex inaqqas mill-ikel, min biex iwaqqaf is-sigaretti, min iwiegħed aktar ħin mal-familja u oħrajn li ma jkollhomx xi jgħidu ma' ħadd. Dawn kienu wħud mill-aktar riżoluzzjonijiet popolari li qalulna dawk li tkellimna magħhom it-tnejn filgħodu fil-belt. Dan meta ninsabu sigħat biss il-bogħod minn bidu ta' sena ġdida fejn hija drawwa komuni fost ħafna illi jagħmlu riżoluzzjoni u jaqtaw xi drawwa ħażina li jkunu qabdu matul is-snin. Nkun aħjar mill-sena li għaddietu, forsi nuqgħod lura mill-ikel u mix-xorb. Ma jkollix xi ngħid ma' ħadd poħbieb. Riżoluzzjonijiet li għandi dis-sena u li naħseb iktar fija nnifsi. Nipprova nagħmel iktar karità. Prova ma nikolx ħafna. Nibqgħu b'saħħitna u nkunu ħafi dik laqwa u tgawdi l-familja. Iltqajna ma' bosta li kienu ħerqana biex jippruvaw iżommu dawn il-wedit magħhom infushom. Oħrajn qalu li r-riżoluzzjonijiet m'għandhom relevanza ta' xejn. Ma jom ma nagħmilhomx tajjeb. Nipprova. Ma nżommhomx. Nagħmlu mill-aħjar ma naraw. Ġifieri ma nagħmilx riżoluzzjonijiet jien, qatt ma nagħmel dik. Għax jew niksera jew hekk allura l-aħjar xejn. Jiena qatt ma nagħmel riżoluzzjonijiet ħej. Jiena nagħmel ġurnata b'ġurnata. Ir-riżoluzzjonijiet tal-ewwel tas-sena jmorru lura għal aktar minn 4,000 sena. Iżda fil-waqt li tradizzjoni għexet għal dan iż-żmien kollu hawn min ir-riżoluzzjoni tiegħu iddum mill-miliet sa San Stifnu. Kif qalulna numru mhux ħażin ta' nies li qalu li qatt ma jagħmlu r-riżoluzzjonijiet. Kisirta kemm il-darba. Jiena naħseb dejjem iżommu u speċini ngħidilkom niksirhom. Ir-riżoluzzjoni tas-sena l-oħra kienet li mmur fuq dieta ma fallit li bil-kbieru. Nipprovi ma qatt ma nżommhom jien. Żammet ir-riżoluzzjoni jien ta' 30 sena ilu tajt is-sigaretti. Mit bniedem mit fema, min jinsab konvint li din id-darba se jagħmilha u oħrajn b'riżoluzzjoni ċara li ma jagħmlu xejn għaliex jafu li jwedu xi jwedu lilhom infushom se jeksruha u jħossuhom qar għaliex ma żammewiex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.